Fil-ġurnata li fija l-knisja tfakkar il-mejtin kolla, l-Arċis of Charles Giu Kluna eċelebra u d-disa fil-knisja ta' ċimiterju tal-Oddolorata, fejn mod speċjali fakkar il-vitmi tal-Covid-19 f'pajizna. F'u d-disa li u kolsaret bil-mizuri kolla kontra l-firxa tal-virus, l-Arċis of spiega kif din il-pandemija għalmetna bosta f-farijiet, f fakritna fl-umiljazzjoni tal-mewt. Xaħġa li kull bnidem irriti għaddi minna, U d-dim dawk prezenti uħut raba tal-vitmi, laġis ġisqof ir-rikonoxxat t-togħol ta' zmin li fih bosta raba mux t telfa imma ma setawx jatu l-axħar tislima l-rabaħatom blaħjar mot. Al-mitna u kol l-umiljazzjoni tal-mewt. kul min jaf għaxħadda minnu xitfisser t-mud bil-Covid u l-protokolli l-intraptu ma difna tal-ezistana dawn l-axħar xur jifem li memx bis il simil il-qalb tal-telfa immem u kol il-qsim il-qalb ta' min jixti jesprimi il-nikettiju u ma jistax. Wara l-qoddisa l-arċis u fam il simbolika ta' d tal oqbra fil-wakt li l-oqbra li fjom mitfuna il-fdalijiet tal-vitmi tal-kufitsa ta' xfajizna.